Madwar terz tal-popolazzjoni Maltija għadha qatt mużat l-internet. Dan joħroġ minn l-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Din hija waħda mir raġunijiet għaliex il-Gvern għadu kemm nieda ċentru ġdid tal-ICT f'Għawdex li kien inawgurat mill-Ministru għal Għawdex Anton Refalo, is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Edward Zammit Lewis u s-Segretarju Parlamentari għad Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Anzjanità Attiva Franco Merċieqa fix-Xewkija. Dan iċ-ċentru huwa wieħed minn total 20 imwaffqa mill-Awtorità ta' Malta dwar il-komunikazzjoni jew aħjar l-MCA. Fil-ġimgħat li ġejjin stqar is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis, il-Gvern ser iniedi Strateġija Nazzjonali tal-ICT li għandha lan li ssaħħaħ l-ekonomija, il-kwalità tal-ħajja u l-amministrazzjoni pubblika permezz tat-teknoloġija. Is-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa fakkar li persuna waħda biss minn kull tlieta li għandha l fuq minn 60 sena hija mħarġa fl-użu bażiku tal-kompjuter. Fil-ġranet li ġejn l-MCA ser tkun qed tniedi kampanja nazzjonali biex tippromovi l-użu tal-kompjuter u l-internet fost l-adulti, speċjalment dawk li ftit li xejn jafu jużaw it-teknoloġija bħala parti minn proġett bl-isem Enter. Permezz ta' dan il-programm l-MCA se tħarreġ madwar 3500 individwu. It-taħriġ se jkun bla ħlas u se jkun provdut f'ċentri bħal dak li tnieda f'Għawdex. Intant tnieda wkoll ċentru ġdid tat-taħriġ tat-TCTC fir-Raba ta' Għawdex. Fil-waqt li f'Malta 28% tal-individwi qatt m'għamlu użu mill-internet, fil-każ ta' Għawdex il-persentaġġ jitla l-33%. One News tkellem ma' żewġ persuni li ta' 64 u 58 sena għamlu kors ta' ħiliet bażiċi fl-użu tal-kompjuter. Isma llum mingħajr kompjuter ma timxiex, ma taħdimx, ma tagħmel xejn. Allura kulħadd bil-kompjuter, allura kull fejn inkun kulħadd jitħadded rigward il-kompjuter u jiena ngħid għalija qed ma kont tajt kasu. Allura ddeċidejt li nitalmu. Li tallimt huwa ħafna għax ma kont naf xejn bil-kompjuter ħalli f'idejn it-tfal. U tallimt kif nidħol, kif nista' insib programmi u nikteb u nżomm il-files tiegħi. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo għaraf li Għawdex jiffaċċja l-isfida tal-insularità doppja u t-teknoloġija tista' tkun waħda mis-soluzzjonijiet sabiex din il-problema tiġi indirizzata.